min jistaqsi, kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Ma' dawra tal-qasam ta' djar ta' Santa Luċija ġie inawgurat proġett ta' riġenerazzjoni li ssarraf f'żona l-komunità fejn il-familji jistgħu qattaw ħin ta' kwalità flimkien. Dan il-proġett inkluda żieda fl-aċċessibilità permezz ta' rampi, tħawil ta' siġar ġodda u sistema ta' pannelli solari li se jkunu qed jiġġeneraw l-elettriku għall-istess żona. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Santa Luċija, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes qal li f'sena infetħu 3 proġetti ta' riġenerazzjoni għall-komunità f'żoni ta' housing soċjali għal aktar minn 440 resident. Dawn infetħu fil-Marsa, fil-Mosta u issa f'Santa Luċija. B'kofinanzjament mill-Fond għall-Iżvilupp Reġjonali intużaw kważi 3 miljun euro għal dawn it-3 proġetti li fissru kwalità ta' ħajja aħjar għal residenti li jgħixu f'aktar minn 50 blokka ta' akkomodazzjoni soċjali. Il-Ministru qal li f'dawn it-3 proġetti il-Gvern kien impenjat li jżewweġ il-valuri tal-kwalità tal-ħajja u s-sostenibilità għal mijiet ta' familji. Dan il-proġett b'investiment ta' madwar 750,000 euro irnexxina wkoll nilqtu madwar 44 familja u 100 resident li jgħixu fiż-żona tal-housing estate ta' din il-lokalità. Lokalità li nafu hija mibnija fuq housing estates fuq osma ta' djar tal-Gvern, djar ukoll li kienu imbnew u nxtraw minn residenti mingħand il-Gvern stess minn l-awtorità djar u allura kien jeħtieġ li anke wara snin twal li kien hemm bżonn proġetti bħal dawn illum qed naraw dawn il-proġetti. Preżenti għall-inawgurazzjoni tal-proġett f'Santa Luċija kien hemm is-sindku tal-lokalità Charmaine St. John.